Min sħarriġ li għamel One News jirriżulta illi nhar il-ġimgħa fil-possess ta' priġunier ta' 40 sena li qed jiskonta sentenza ta' 20 sena ħabs brabta ma' attentat taqtil instablu mobile u 3 SIM cards. Din is-sejba hija fost katina ta' sejbiet ta' dan it-tip fl-aħħar snin kif bejn l-2008 u l-2011 kien hemm 180 priġunier illi nqabdu jagħmlu użu mill-mobile mingħajr awtorizzazzjoni tad-direttur tal-ħabs ta' Kordin. Iktar tard matul il-lejl tal-21 ta' Settembru li għadda, uffiċjal mara sabet pakket droga fit-tojlet tal-priġunieri fis-sezzjoni B tan-nisa, illi huwa dormitorju. One News huwa informat ukoll illi nhar it-tnejn wara tfittxija f'Diviżjoni 5 instabu 3 skieken f'ċellel ta' priġunieri. Dawn is-sejbiet saru wara sejbiet oħra ta' droga fil-jiem li għaddew. Fi 11 ta' Settembru One News irrapporta kif żewġ priġunieri ta' nazzjonalità barranija instabu fil-pussess ta' droga eroina waqt tfittxijiet illi saru mill-gwardjani tal-ħabs. Dakinhar One News irrapporta sejba oħra ta' droga, din id-darba waqt strip search fil-parti privata ta' mara illi marret iżżur priġunier Malti fil-kamra ta' l-Extended Visits, kamra mamra b'salott u li fiha suppost jitlu biss mart u uliet il-priġunier. Fl-aħħar 13-il sena bejn l-1998 u l-2011 kien hemm 92 każ ta' attentat sabiex tiddaħħal droga fil-ħabs ta' Kordin minn barra. Mill-aħħar ta' Ġunju l-qudiem il-Prim Ministru Lawrence Gonzi sar responsabbli politikament mill-ħabs wara r-riżenja ta' Carl Mifsud Bonnici minn Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern.